Bdew jaslu l-ġimgħa filgħodu l-ajruplani li fit-tmiem il-ġimgħa se jkunu qegħdin ipaxxu d-dilettanti tal-avjazzjoni f'pajjiżna. Fost dawk li kienu diġà waslu fin-nofs ta' nhar ta' filgħodu kien hemm it-timijiet ta' Swiss PC7 u Polish Orlik, tnejn mill-attrazzjonijiet ewlenin għal din is-sena. Għal dik li se tkun it-23 edizzjoni tal-Airshow b'kollox se jkun hawn Malta ajruplani minn 13 il-pajjiż differenti. Ġewċi Liberty f'isem l-organizzaturi fisser kif fost ajruplani rinomati li se jkun hawn Malta hemm l-IF-16. Fl-istess ħin ġejjin ajruplani rari li qatt ma ntwerew għal show barra l-pajjiż bħal Griegi u l-Eġizzjani. Huwa ta' importanza relattiva kbira għaliex hija xi ħaġa jiena ngħidilha isha l-festa tal-avjazzjoni fejn jġib dak kollu li huwa tal-avjazzjoni hawn Malta jingħaqad kollu flimkien f'dan il-weekend. Dan il-weekend il-familji jkunu jistgħu jiġu u jaraw huwa l-unika ċans hawn Malta fil-verità illi l-familja kollha tista' tersaq viċin ħafna ta' ajruplani mingħajr ma tgħaddi minn dak il-kontrolli tas-soltu. U sabiħ tagħha hija lill-pilots li jkunu mal-ajruplani li kollha nafu li jkollhom super ego u li l-ajruplan tagħhom dejjem huwa l-aħjar, ikunu jistgħu jitkellmu mal-pubbliku u l-mistoqsijiet li jistaqsuhom ikunu dejjem ta' interess. U fil-waqt li l-attenzjoni tagħna u tal-pubbliku hija fuq dak li se jiġri fil-jumejn li ġejjin, l-organizzaturi għandhom sfida differenti minn issa jridu jaħsbu għall-2016. Dik li għandna l-invitations sa' sena d-dieħla nkunu ġabatnihom il-ġimgħa l-oħra għaliex ħafna mill-Air Forces ikunu jridu l-invitations sal-aħħar ta' Settembru. Però mbagħad huwa fejn jibda xogħol tagħna lobbying mal-pajjiżi relattivi tajb u nibdew naraw kif nistgħu nħajruhom jiġu lejn Malta. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis stqar li apparti li dan l-ispettaklu jitratta l-aspett ta' divertiment, is-settur huwa lok ieħor ta' fejn l-ekonomija tista' tkompli timraħ. Zamit Lewis fakkar li s-settur tal-avjazzjoni f'Malta huwa ta' importanza kbira, tant li huma 98% tan-nies li jiġu Malta li jużaw dan il-mezz.